Raġel ta' 39 sena mis-Swieqi baqa' jinżamm arrestat wara li ġie mixli l-istupra t-tifla tal-eks sieħba tiegħu. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq, ir-raġel ġie akkużat ukoll li pparteċipa f'attività sesswali ma' minorenni li żamma kontra r-rieda tagħha u li kkorrompa minorenni. It-tfajla, li llum għandha 15-il sena, kienet irrappurtat lill-eks sieħeb ta' omma fejn allegat li kien ilu jabbuża sa mill-2016 bl-allegat abbuż jasal saħansitra sa stupru. Fil-qorti ntqal li mill-inkjesta nħareġ li l-parti sesswali ta' tfajla ma kienitx intatt. Hawn intqal ukoll li tfajla kienet tat rendikont dettaljat tal-allegat abbuż. Ir-raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u talab għal ħelsien mill-arrest. Wara li semmet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti ċaħdet il-ħelsien mill-arrest minħabba li hemm riskju kbir ta' intraġġ ta' provi. Sean James McCarthy ta' 21 sena ġie ordnat jħallas multa ta' 1000 euro wara li ħoloq problemi f'bosta stabbilimenti f'Paċeville waqt li kien xurban fejn ukoll eddett uffiċjal tal-Pulizija. L-Ingliż li kien fuq btala f'pajjiżna allegatament ġie akkużat b'teddid lill-Pulizija, użu ta' lingwaġġ oxxeni fil-pubbliku, kiser il-paċi pubblika u naqas milli jkollabora mal-forzi tal-ordni. Waqt li kienet jiġi arrestat, McCarthy allegatament qal li se jġib lil sijjuħ biex joqtol lil wieħed mill-uffiċjali tal-Pulizija. L-Ingliż ammetta l-akkużi miġjuba kontrih fil-qorti ippreżeduta mill-Maġistrat Viktor Għaxaq li mmultaħ 1000 euro.